Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq is-salib u l-ħolqien ġdid. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Ara mill-ktib tal-profeta Eżajja. Iffirħu lil Ġerusalemm, tennew bija, intom il-koll ħbib tagħha. Qabżu bil-ferħ, intom il-koll samtu s-swit il-qalb magħha. Hekk intom terdow u tiġbow minn sider il-faraġġ tagħha. Terdow u titaxqu mis-sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej, arani, se nifrex fuqha slim bħal xmara u bħal xmara tfur il-ġid tal-ġnus. U intom terdow u fuq id-dirajn tintrafow u jżelu bikom fuq l-irkubtejn. Bħalma tfarraċ lil-bina, hekk jiena nfarraċ lilkom u f'Ġerusalemm titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom u għadamkom bħal ħaxix iħaddar u jarfu fil-qaddejja tiegħu id il-mulej. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-seb ta' ismu. X'għandru s-seb u t-tifħir tiegħu. Idu lill-Alla, kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew, araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara. Għalhekk nifirħu bih u jissaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi, imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tjieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla. Eluq tal-ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Galatin. Ħuti, ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu, li bih id-dinja imsalba għalija u jiena d-dinja. Għaliex biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajra xejn ma hemm ta' swi li fil-ħolqien ġdid. U daw kollha li jimxu fuq din ir-regola jislimwu l-ħniena fuqhom u wkoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-qudiem ħadd m'għandu jħabbatni iżjed, jiena nġib f'ġismi l-marki ta' Kristu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ħuti. Amen. Alleluja, alleluja. Ħalli s-slim ta' Kristu jisaltan fi qlubkom, ħalli l-kelma ta' Kristu tagħmmar sħiħa fuqkom. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom: Il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Jitolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq. U fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu, l-ewwel għidu islim lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min iħobb is-slim, jistrieħ is-slim tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Irġajna lura żmien ta' matul is-sena. It-tieni qari u meħud minn San Pawl li mhux dejjem faċli tifhmu u jibda hekk. Ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Tiftaħar ifisser li titkellem ċerta kburja u ferħ. Min jiftaħar b'xi sarbun sabiħ ħafna, jew b'kemm gowl skorja. Imma Pawlu qed jgħid li aħna għandna nitkellmu biftaħir u ferħ dwar is-salib. Din fil-verità hi ħaġa stramba. Il-mewt fuq salib hi waħda mill-ar mewtiet li qatt teżistiet. Għaliex xi ħadd għandu jiftaħar b'dan? Għax Ġesu bidel it-tifsira tas-salib. Qabel kien għodda moqżiża ta' tortura u mewt.
Is-salib kien jirrappreżenta dnub u l-mibeda tad-dinja. Dak kollu li wassal lil Ġesu għal-mewt. Imma Ġesu qolla l fuq is-salib minkejja l-dnub kollu tad-dinja. Il-qawmien jurina li s-salib tilef. Il-mewt u d-dnub ġew meluba. Issa s-salib ta' Ġesu jurina li l-ħażen tad-dinja u bla saħħa quddiem l-imħabba ta' Alla. Pawlu ikellimna dwar ħolqien ġdid. Hija dinja ġdida fi Kristu l-xoxt. Tradizzjonijiet bħal ċirkonċiżjoni kienu s-sinjal tal-Ġudajiżmu u l-patt tal-poplu ludi ma' Alla. Imma Pawlu jgħidilna li dawn ma għadhom ifissru xejn għalina. Il-firda u l-qasma bejn il-popli ma tagħmilx parti minn dan il-ħolqien ġdid. Aħna msejħin ngħixu fl-imkien fil-grazzja u l-imħabba ta' Alla. Għalhekk ejjew nipprovaw noħolqu din id-dinja ġdida billi ninkludu lil kulħadd meta naħdmu u nilagħbu. Ejjew ma niskludu jew inħallu lil ħadd barra. Ejjew nitkellmu biħlewwa. Ejjew naħfru lil xulxin u nsibu mod kif nibqgħu dejjem ħbieb. Pawlu jikteb li hemm is-sliem u l-ħniena għal dawk li jgħixu fi Kristu, id-dinja l-ġdida. Aħna rċevejna grazzja ġdida u missjoni ġdida biex nitkellmu dwar din is-saltna ta' Alla. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!